للملاي نلقاكم أساس أخوة وكلها تسجوا من الفيسبوك من اليوتيوب على المساج لنخجك عبات البيبيا في ديك حالي انت ترشي في داك للملاي عنده عليك عندي الليلة عنا إكلة طيبة في المكين ونهجك باش انتي تسمع بالرقة وتقبض البيبيا تياك وتعرض الكلمة أرخى من ايديك في البيبيا اللي عندك في ايديك وخلي الكلمة تلا تدخل في قلبك يك ترشيفت ان الكلمة اللوم حياتك هتنبدل اللوم هتجي ترانسفورماتا الله يار امين جراتسي مولاي خانا يدو طالبة لدايا منيت هنا خافنا بدرا بمسمى البيتشا كبيرة سفينا فينا دايمتا طالبة باش نفتحوا قلبنا الكلمة المولاي مسي قديس جراتسي تدان البريفيليج لنستو نرقاو الكلمة تياك قلبنا عمل دي الكلمة تنفدلنا قلبنا تبدلنا وتترانسفورمانا على الجلوريا ديك مسير في اسم جيسوس كريستو امين هللويا مروا في الكتاب تا جواني كابيتلو 15 جواني كابيتلو 15 grazie مولاي هللويا Thank you Lord. Giovanni capitolo 15 من verse 5 ينا ديليا انتم الفرياي من يبقى فيا وينا فيه دان يعمل خفنا فرات عش من عيري ما تستو تعملوا شيء نستني هو عليا كمان ريت أجيك يا البردة جسو داك اللي يدينا بنعيري ما تعملوا شيء متى احنا تولدنا في الدنيا احنا ننساو وهنا يدا المسج اوفيامنت كل خات يستيسمه وكل خات خايب بينيفيكا منه اما مو سبيشالي وما الناس اللي عندهم الفيد في كريستو كريستياني بونت واحد متى احنا تولدنا في الدنيا احنا تولدنا ميتين زيرو literalmente infatti في كتاب افسين كابيتلو 2 فيرس 1 و2 افسين 2 فيرس 1 و2 تايد لك اسمعونا انتم اللي كنتم ميتين في ذنوبكم كنا كل هاتي كنت ميت في ذنوب تياي اختيتكم اللي فيهم ضربة مشيتوا سكنت الشيرة تدين الدنيا سكنت الكاب تسلطنا تلايرو احنا كنا ميتين في ذنوبات اختيت تاعنا كنا نمشوا بهالدنيا في كنا محكومة تحت الكاب تسلطنا تلايرو الديمونيو تال سبيرتو اللي بخالصة ايات يخدم فوزدوك اللي ما يسمعوش احنا وكل عشنا ضربة مرأة في الباسيوني تاع جسمنا كنا نعملوا لوبري تاع الريدة تاع الجسم وكنا في فمتنا لوبري تاع الجسم وتاع فمتنا وكنا من انفسنا وليت الكورلا بحال بقية البندمين بلا كنا ميتين كنا مدمبين كنا مفردين من مالا كنا وليت الكورلا كنا وليت الكورلا تفعل كلمة تيجو الكورلا تلا الفرينا وانتي اللي كانت يستنينا هو الكورلا تلا ينا وانتي سكماتنا ما كناش صادنا فيرا سالفاتي وياك منتش سالفات ياك منتش مقولات مش جديد ميك شور اللي قبل ما تخرج من دان البوست اللوم يو تسمع ده المساج قبل ما تقطع ميك شور اللي انت تكون فيرا من سالفات على راجوني البيبيا تاعك في كتاب تاع جواني كابيتولو 3 فيرس 36 لي مين ما عندوش الكريستو الكل تالا ادا فوق راسه امين بونت 2 الاسكتورة تاعك في كتاب تاع افسين كابيتولو 2 فيرس 12 افتكروا اللي في ذاك الزمن كنتوا متنا داودا كلها في الباسات كنا ما عدناش اما افتكروا في ذاك الزمن كنتوا من غير كريستو بلا كنا ميتين مدنبين كنا وليت الكورلا كنا لدوت الله
kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Izrael, ġifiri, konna mingħajr patt. Dak tfisser iċ-ċittadinanza ta' Izrael, ġifiri, Izrael kellhom il-patt u aħna il-pagani, il-ġentili, konna bla patt. Konna barranin għal patt tal-weda. Konna bla tama, ra kemm konna affarijiet, mejtin, midinbin, taħt il-kolla, konna l-edewwa talla, konna blita mingħajr tama. Mingħajr tama. Konna bla patt. Konna mingħajr Alla. Aħna konna poplu bla Alla. Mingħajr Alla, konna poplu mingħajr Alla. Dan huwa kull min jitwiled fid-dinja. Jekk ma jitwilidx minn ġdid verament. Punt 3. Immissa fi Kristu Ġesu, Efesin kapitlu 2 vers 13 jgħidek, intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa tad-dem ta' Kristu. Konna l-bot, konna l-edewwa, konna mejtin, konna mitlufin, konna marqa fid-dnub, immissa tqarribna permezz tad-dem ta' Kristu. Punt 4. Intom kontu darba dlam. My goodness gracious, kemm konna affarijiet. Għaw xi ħadd li biħsibu jsalva permezz tiegħu stess? Bis-saħħa tiegħek? Mejjed, mitluf, dlam, misħut, il-bot minn Alla, bla pat, bla tama. Ara tipprova jsalva. Kontu dlam. Immissa sirtu dawl fil-mulej. Halleluja. Dan l-introduzzjoni għamiltilkom għax ħafna mid-drabi il-bniedem ma japprezzax x'ġi moti fi Kristu jekk ma jiftakarx x'kellu qabel. Zero. Xejn. Anzi il-Bibja tgħidlek konna taħt il-kolla talla u konna uliet konna taħt il-ħakma tal-prinċep tal-ajru d-demonju. Id-demonju kien jaħkemna lilek. Kien jaħkmek, ġifiri kien jiddominak. Id-demonju kien jiddominani lili, kien jiddomina lilek. Stajt mort is-seba vesti, is-seba ġranet tal-ġimgħa kuljum. Għax jekk ma kontx imbulet minn ġdid, salvatu Ġesu Kristu sidu s-salvatur tiegħek, kont iddominat mid-demonju. Amen. Halleluja. Imma issa li twelidna minn ġdid, isimgħu xi tgħid, Kolossin kapitlu vers 13. Issa li twelidna minn ġdid, lajna transfer, nħobb ngħidha di. Lajna transfer, ħalisna mill-ħakma ta' dlam, konna maħkuma mid-dlam. Immissa m'għandniex maħkuma mid-dlam. Maħlus ta' sem il-ħakma. Madux jaħkimna x-xitan, madix taħkimna d-dlam, u issa daħħalna fis-saltna ta' ibnu, il-maħbub. Konna taħt saltna ta' dnub, saltna ta' s-saħta, saltna tal-mart, saltna ta' nis mitlufa, saltna ta' nis mingħajr Alla, saltna ta' nis mingħajr tama, immissa sirna parti mis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Biħanna l-fidwa, il-maħfra ta' dnubiet. Ġejna mifdija u dnubietna kolla maħfura. Jekk int għandek il-sidek, il-Ġesu, verament sidek, il-bl-Ingliż hemm kelma għal kelma sidek, ġifieri il-boss tiegħek. Ġifieri inti il-master, dak li inti lilu tappartieni. You're the one who owns you. Dak tfisser. Jekk inti vera għandek il-Ġesu Kristu, dnubietek huma kollha maħfura. Kollha anke li għamilt sajra ilu, anke li għamilt minuta ilu, bil-ħsieb forsi. Kollha maħfura. Allura issa, peress li issa m'għadniex mejtin, misħutin taħt il-ħakma ta' dlam, issa ġejna motija, weird glorious aħwa. Ġejna motija privileġġ kbir is-sajż ta' Alla. Infatti,
illum aħna ġejna mogħtija awtorità. Meta aħna twilidna minn ġdid, waħda mill-affarijiet li Alla kien tak issa tak dritt, dik tfisser awtorità, dritt. Mingħajr Kristu int ma kellek l-ebda dritt. Ma once li issa għandek il-Kristu, issa int għandek dritt. You have rights. Are you getting this? Rights. You have rights. That means you have a right to claim healing. You have a right to cast out demons. You have a right to be forgiven. You have rights. Għandek drittijiet. Qabel ma kellek xejn. Ma kellek l-ebda dritt. Immissa tak drittijiet. Jon kella il-kelma autorità. Dik tfisser dritt. Għandek dritt. Għalhekk issa l-bniedem li huwa mwuled mill-ġdid jidħol il-ġenna x'għandu dritt. Il-bniedem li m'għandux Kristu m'għandux dritt jidħol il-ġenna. Anzi jkollu dritt imma dritt l-infern. Amen. Allura kulħadd jgħidha meta jien twilid mill-ġdid, jiena issa rċivejt dritt, drittijiet, awtorità. Halleluja. Grazzi mulej. Ġejt moti awtorità. Awtorità fuq id-demonju, awtorità fuq dak kollu li d-demonju jagħmel. U nfakkarkom li skont Efesin kapitlu 6 minn vers 10 sa 18, skont 2 Korintin kapitlu 10 vers 4 u 5, il-Bibja tgħidlek li aħna qegħdin f'battalja spirituali. Battalja spirituali. Imma issa il-battalja hija li inti tirreżisti milli x-xitan joħodlok dak li huwa diġà mogħti lilek bidritt. Battadi. Ix-xitan jaf li inti rċivejt awtorità. Jaf li rċivejt id-dritt biex tkeċċih. Jaf li inti rċivejt dritt biex tikmanda l-mart jitlaq. Jaf li inti għandek id-dritt li ma taqax suddutu jew taħt il-ħakma tal-gideb u l-qerq tiegħu. Jaf li inti għandek id-dritt li inti tista' tqajjem il-mejtin. Jew tiftaħ l-għajnejn tal-omja u tiftaħ il-widnejn tat-torox. Dan huwa dritt li tajulek Kristu Ġesu. Għax kull ma Kristu għandu sar bid-dritt tiegħek. Halleluja! Dak l-awtorità sar bid-dritt tiegħi. Qed tifhmu aħwa? Dak kollu li huwa ta' Ġesu huwa dak kollu li huwa tar-ras huwa tal-ġisem. Hello? Kemm minn komparti mill-ġisem ta' Kristu? Anke bravi, anke tgħid li ma jiena suba, anke jiena suba żgħir ta' jiena seba' żgħir pastor. Jekk inti seba' żgħir għandek l-istess awtorità kemm għandha r-ras. Għax hekk ix-xetan huwa taħt saqajk, anke dak is-seba' żgħir ukoll huwa fuq ix-xitan. Halleluja! Gloria lil Mulej! Amen. Isma' waħwa. Alla jrid il-poplu tiegħu ikunu jafu sew xi dritt irċevew, jew drittijiet għax mhux dritt wieħed. Sewwa awtorità. Ħantikom eżempju. Jekk jien għandik iċ-ċavetta tal-fellowship tal-binja, inti għandek id-dritt tidħol f'dil kamra, il-kamra ta' fuq, għax tgħidek id-dritt tal-kollox. Issa tgħidek il-tal-main door għandek kollox. Qed tifhmu? Meta Ġesu tak l-awtorità fi Kristu, meta Alla tana l-awtorità id-dritt fi Kristu, meta Ġesu qal lil Pietru, ma mhux il-Pietru biss għax qalu lil kull min jemmen, qallu jien antik is-seta, antik iċ-ċwievet. Xi ċwievet? Innu għajt li qallu x'ċavetta ċwievet f'Matew kapitlu 13 għandikum. 16 minn vers 13 iva. Jgħidlek jiena ara jiena antikom awtorità, jew jiena ntajtek iċ-ċwievet. Ħafna jaħsbu li huma ċwievet ta' Pietru, huma ċwievet ta' Kristu lil Kristjani kollha. Qed tifhmu aħwa? Ta' ċwievet, ċavetta fuq il-mart,
ċavetta fuq l-oppressjoni, id-depressjoni, ċavetta fuq il-mart mentali, fiziku, emozjonali, ċavetta fuq kollox hemm. Jekk għandek il-Kristu, għandek iċ-ċavetta fuq kollox. Imma xitan jgħidlek le dak il-bib magħluq. Di le. Dik le, u min jgħid le? Min qallek le? Min qallek dik le? Ma xitan qalli pastor li ħajtini xeba. U min qalilek di? Għax Ġesu qallek li inta tista' tkeċċeħ il-barra. U ftakar li huwa giddieb. Għax hu jitkellem il-gideb. Ma xitan qalli ħajoqtolni. Min qalilek? Irringrazzja l-Alla li xitan qalilek. Għax l-opposti għal-verità. Għara kieku qalilek Alla. No bisno strument kieku, kaput. Imma ma għalilek il-xitan, ejdlu grazzi mulej, għalil il-xitan, għax inti mulej da jgħid il-gideb, mela l-posti għal-verita, halleluja. Praise the Lord, halleluja. Amen. Amen, halleluja. Taf kem nintaqa ma' nies sa din il-ġimgħa stess. Int għajd ma' brother, għalli pastor qed ikolli ħolm u x-xitan qed jgħidli li ħajoqtolni qabel ma nagħlaq ċertu żmien. Qedlu praise God brother, qedlu dak huwa gidib. Qedlu m'intix saħħa ħadmut qabel dak iż-żmien. Qedlu laqas ħadmu f'dak iż-żmien. Għandek ħafna ħajja u għadbaqlek ħafna xogħol. Amen. U tlabna u ħawna ħadna awtorità. U f'isem Kristu ħajsir dak li Alla wieħed. Odu attenti, ismawni. Odu attenti xi jfessfislek ix-xitan u inti tagħmlu illa veru. Il-moment li inti veru bilt miegħu. Ftakar dak li intom taqblu fuq din l-art. Iżir. Taqbel qatt ma' rapport ta' demonju. Għax passer it-tabib għalli ġimgħatej oħra baqali. Min qallek? Il-tabib? La, wala qallek it-tabib. Alla qallek? Le, bala ma tix ħadmu ġimgħatej oħra. 100%. Jiena niċċassa, issa jien għandi fil-familja tiegħi fil-mediċina, nurses u tobba. Imma niċċassa li ċertu nies fil-medical field jazzardaw jiġi jgħidlek għax inti dal-waqt tmut. Ma jsafej. Mela int l-awtur tal-ħajja. Malema arroganza tinten tiġi tgħidli kull ma baqalek jumej. Taqblux ma daw ir-rapporti. Do not agree with these reports. Taqblux magħhom. Anzi, fuq tiegħek ħu l-awtorità. Ħu dak li ġimgħoti lilek bħala dritt. Għax ix-xitan qed inqeda bnies li huma aspirati mill-infern u qed jiġi attakka lilek u inti miskin. Jew għax vera miskin jgħidlek jew miskina. U inti tmur toqgħod tibża tgħid isposta x-xitan qalli. Irringrazzja Alla x-xitan qalilek. Taf kemm qalli affarijiet lil xitan? Ebda waħda minnhom daret. Kemm qalli affarijiet id-demonju? Ftakar kulħadd jgħid warajja x-xitan huwa giddieb. U meta jitkellem jgħid il-gideb u jien balalu jekk nemmen il-gideb. Xi wħud minnkom għandkom bżonn tagħtu taqsiq fil-patali lek innifsek issa żdiż. Għax hemm mintu. L-awwa l-giddieb. That's it, l-awwa giddieb. 1 + 1. L-oppost, kulħadd jgħidha, l-oppost ta' dak li għal ix-xitan hija l-verità. Jekk qallek li nħatmu dal-waqt, mela baqa' li ħafna. Jekk qallek għax dik il-marda mhix ħatfiq, u mela ħanfiq żgur. Jekk għalek dak il-kont mitrix ħajtħallas, u mela żgur ħajtħallas. Praise the Lord, hallelujah. Thank you Jesus, thank you devil for reminding me that exactly what you said, the opposite is going to happen. The opposite, hallelujah. Thank you Lord, hallelujah. Għax ħadd ma jridek lilek. Praise God, xaħat qed ifiddeċni. Hallelujah. Thank you Lord. Għax int ħadd ibqa' singilu fuq l-iskaffa. U mela ġejja xi waħda sabiħa, jew ġej xi wieħed ħelu u jħobb il-Alla. Praise the Lord. Għattifmu, daw kolla gideb ta' demonju.
Għax passer ix-xitan għalli jekk niġi River of Love ħajtini xeba. Mela għajt ix-xitan li għalek il-pastor minn din assistat bisni fi żem Ġesu Kristu għax jien għandi wirt u jien għandi awtorità fuqek jekk iddib. Itla! In Jesus' name. Ma pastor għax għaddibżan għax ħajtini xeba. Kemmu giddib. U kemm hawn ċertu Kristjani balali. Taqbad xi ħaġa, għajdil dik taħdek, inta taqbad xi ħaġa, għajdilha, jew għajdu, jaqbadha taġu għalik qed jgħid. Halleluja. Grazzi mulej. Halleluja. Imma, mela number 1, aħna ġejna meħlusa u m'għadniex taħt il-ħakma tax-xitan. Kulħadd jgħidha jiena ġejt meħlus u m'għadniex minut oħra maħkum taħt il-qawwa tax-xitan. Jiena llum parti mis-salta ta' dawl. Halleluja! Għaliex għandi din l-awtorità? Għaliex, pastor, għaliex għandek dil-konfidenza kollha? Ara ġejja. Kamma minnkom tkun għafu għaliex jitkellem dil-konfidenza? Mhux għax jiena ta' Jane u laqqas għax jiena ta' Donald. Amen? Amen, għax jiena ta' Ġesu Kristu. Amen. Għavolja xi kultant ħanejlek ħaġa, nilkom aħwa. Kemm hawn minnkom ġieli ddubitajtu minnkom infuskom? Ħanilkom biċċa good news. Alla qatt ma ddubita fik. Bidi ddubita fik ma jimpurtax. Xorta taħdem tal-mulej. Imma alla ma lekx qatt ma jkollok dubju fik ibni. Alla qatt ma qallek hekk. Qatt ma jkollok dubju fija. Li kollok id-dubju fija, jien taf kemm ikolli dubju fija. Sallu minn ġurnata b'galli ġabdet nipritka. Imma niftakkar li se naftik. Jiena rrid nuża u nutilizza l-istess grazzja u awtorità li jiena ħanipritka fuqha, mela everything is gonna be okay. Għax il-konfidenza li jiena għandi mhix li jiena ma tajtix li nifsi, imma bil-grazzja li Kristu ta' fija jiena nopera b'dik l-istess grazzja. Halleluja. That's it. Amen. U meta jiena ġeneralment inħossni ħażin talbli ħalla xi jagħmel. Isu bħal speċi biex nurik li mhux bint, mhux int. Bis-serjetà ngħidilkom. L-iktar momenti li ġieli ħassejt nidajjef u l-iktar momenti l-iktar in-nies jibdew jimmanifestaw fuq ngħid. Sana mhux qed nifhem. Meta nħossni anointed u mimli qawwa xejn ma jsir. U meta nħossni dajjef u m'għandi xi aptit. Jibdew jinħelsu jfiqu, so pastor qawwa, vera? Biex jorik, it is not about you, but it's about whose you are. Ta' min int, għax l-awtorità ta' Kristu u mhux tiegħi fija Gordon Ġomanġe. Alleluja, għalhekk jiena konfidenti aħwa. Amen. Imma ngħidilkom x'għaliex għandna dell-awtorità. Skont Efesin 2:13. Imma issa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu l-bot, issa tqarrabtu bis-saħħa ta' kemm? Bis-saħħa ta' dem ta' Kristu. Mela issa x'għamilni kuraġġuż illum? Mhux kemm jiena għax jiena imma ħieħax nispara li ma ftaħtx il-bib x'imkien issa. Jekk inti ftaħt il-bib għalqu. Imma l-ħares kull darba li tiftaħ il-bib jiġi ta' xitan xi xaba. Għax kieku kollha kemm aħna msawdejn il-ħin kollu. Tħalli xi xitan iballalek ir-ros bil-labra. Issa, jiena mhux għandikom l-ebda liċenzja li toqgħodu titimbuta. Imma mhux vera għax ix-xitan għaksek jew mardek għax inti ftaħt neċessarjament xi bib. Hemm xi drabi li tista' tkun verità, ma mhix il-verità. It's a truth, not the truth. Ħafna drabi il-biċċa li ġara hija inti taf fejra taħtu il-bib jew da. Għax il-bib jgħidlek il-Kristjan jista' jisħed lilu nnifsu. Allora m'hemm bżonn jiftaħ il-bib minn barra, tkun ftaħtu minn ġewwa. Jew inkella bżajt għax il-biża hija kanċell kbir biex l-għadu jattakkak u joppressak. U n-nisa kif iġemblu li passer tlob għalija għax ix-xitan għalija għax sa nafti. Ix-xitan għalek
Number 1, kisser kull forma ta' biża stess. Meta bħalma l-fidi tattira l-preżenza t'Alla, hekk il-biża tattira l-preżenza tad-demonju. Jekk il-fidi taqla l-montanji, il-biża tikkrajhom. Nerġa' ngħidha dik. Jekk il-fidi taqla l-montanji, il-biża qed tikkrajahha l-montanja. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Lut kapitlu 10 vers 17. La darba aħwa għanna il-fiduċja, għanna dil-konfidenza li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa ta' dem ta' Ġesu. Ismawni aħwa, dik li revelazzjoni fi 20 ġimgħa jgħidu. Taf li inti anġlu biex jidħol fil-preżenza t'Alla, irid jiġi msejjaħ. Id-demonju biex jidħol fil-preżenza t'Alla ma jistax jaqbad jidħol, irid Alla jtieħ il-permess. Taf li jiena u inti nistgħu nidħlu x'inridu? Bid-dem ta' Kristu. We have free access. You have free access to the presence of God Almighty. Hallelujah. Continuo. Amen. Grazie mulej. Apokalissi 12 vers 11. U huma l-Kristjani ħarġu rebbieħa fuq permezz tad-dem tal-ħaruf, smajta di? X'jagħtik il-konfidenza, pastor? Id-dem ta' Ġesu Kristu. U bis-saħħa tal-kelma t'Alla. Li xedu. U ma beżawx u ma żewx ħajjithom minkejja saħansitra l-mewt. Il-konfidenza bla biża quddiem ix-xitan tiġi mid-dem ta' Kristu, li jiena miksi bid-dem ta' Kristu, mifdi bid-dem ta' Kristu u bil-kelma t'Alla. Amen. 3. Is-saħħa tal-kelma t'Alla li Alla wedni. U li wedna. Il-Bibja tgħidlek huma ħarġu rebbieħa bid-dem ta' Kristu u bil-kelma li huma xedu. Ismawni aħwa. Ħafna minnkom jgħal ix-xitan imekek taf għaliex? Għax il-sienek qed itjulu fidejh biex isawtek bih. Għax inti minflok tibda tgħid grazzi li mulej li permess tal-ġrieħi tiegħek kien infejqa. Inti tibda sejrek kara. Lallu, naħseb ħanimrat, naħseb dal-waqt immut, lallu naħseb ħajaqbadni xi ħaġa, qed inħossha ġejja. Għax xitan jgħid ara dil-balala. Continue, naqbel miegħek. 100%. Eżatt, qed tipritka l-Vanġelu tax-xitan, li ma Vanġelu ġejja, għax Vanġelu tfisser good news. Tifma? Allura aħwa, ħafna minnkom hemm minflok qed tużaw fommok biex inti xtejlek il-Bibja elbuh bid-dem ta' Kristu u bil-kelma li huma xedu. X'qed tixed fuq ħajtek? Li int ħadd imrat jew inti tħadd Li inti ħadd itlef jew int rebbieħ. Li int ħadd tmur il fuq jew ħadd tmur l-isfel. Li inti għandek bżonn il kulħadd u tiddependi fuq kulħadd jew inti ma tiddependi fuq kulħadd u għandek bżonn bil-Kristu Ġesu. Amen. Mela għad attent, ħalliġ ix-xutan juża lil-sinek stess biex tagħti xeba frosta lilek innifsek. Hekk tgħid fl-Iskrittura. Halleluja, ħirġa l-quddies, isimgħuha. Thank you, Lord. Amen, praise the Lord, grazzi mulej. Ġaħan waħħal f'ħabibu. Halleluja, gloria lil mulej. Ners u lejlar tal bala ima. Ejja. By the way, taffennu l-artal? Aw, f'qalbek. Infatti, ma tistax tersaq iktar milli tiġar saqt, għax iġa ħaġa waħda miegħu. Amen, aħwa. Halleluja. Thank you, Jesus. Dawk li intom ilkom il-telefon millum il-qudiem ħanibda ngħidilkom ġibu t-telefon fuq il-pulptu. Qabel il-preach. Mela aħna kulħadd jgħidha jiena nelab ix-xitan bl-awtorità bid-dritt tad-dem ta' Ġesu Kristu u tal-kelma t'Alla. Id-dem ta' Ġesu Kristu ħasilni u l-kelma t'Alla toħroġ minn fommi.
ftakar il-Bibja tgħid li aħna parti mill-armatura tal-Alla hija x-xabla tal-Ispirtu. Ix-xabla tal-Ispirtu ma toħroġix mill-but. Ix-xabla tal-Ispirtu toħroġ minn fammok. Meta Ġesu jiġi fi sħab, il-Bibja tgħidlek minn fammu toħroġ xabla. Xabli. Il-kelma. Bħal xabla b'żewġ ixfar. Amen, halleluja. U hekk inti uża dik ix-xabla. Għaw xuħud kristjani li xgultan id-dubi ta' kumiex kristjani, dik ix-xabla mimlija valen u għed toqtol li l-ek nifsek. U għed t-ġarra prux ma taħwa madwarek, u għed attent. Mela, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, aħna nelbu l-demonju, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, għatti tal-Apostoli kapitlu 1, vers 8 jisimawa. Daw huma d-disċipli kollha mhux l-apostli għax aħna tlajna f'kultura li l-apostli biss 12 apostli kienu jagħmlu l-mirakli. Jon kellha 12 apostli biss kienu jagħmlu jkeċċu xjaden. Il-Bibja tgħidlek il-Kristjani kollha, kulħadd tgħid il-Kristjani kollha. Amen. Halleluja. Mela, Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8, il-120 apostli u d-disċipli kollha miġbura fl-imkien, il-120 il-Bibja tgħidlek li jintom tirċivu qawwa. Jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu u tirċivu qawwa u tkunu xida tiegħi, dik il-kelma xida ġifieri, tipproduċu evidenza, ta' dik tfisser. Inti meta tmur arti jgħidlek tieni l-evidenza. Aħna x'evidenza għandna li Kristu huwa ħaj. Għandek il-qawwa tal-Ispirtu Santu u biex torihom b'evidenza li dak li nemnu vera jseħħ u jsir. Dik hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen. Halleluja. Mela d-dem ta' Kristu, il-kelma tal-Alla u l-Ispirtu Santu huma parti mill-armatura, mhux parti, anzi il-maġġur. The main. Punt 5. Aħna sirna werita ma' Kristu. I love this word. Inħobb dil-kelma ħafna. Romani kapitlu 8 vers 17. Morru hemm. Romani 8 vers 17. Tiftakar aħna konna rawerrita tad-demonju, aħna konna maħkuma taħt id-demonju, aħna konna maqbuda taħt is-seta tiegħu. Imma taf li ma aħniex. Issa xitan qabli jiġi jgħidlek inti għadek tiegħi. Le, m'għandix ta. Fisem le ta. Int lifni jien ta' Ġesu Kristu. Għax jina ħanweġġek li għandek lebda dirqas ismisni, taf li l-Bibja tgħidlek laqqas jista' jmissek. Issa, jekk tgħid li ma passi jiena naf xi ħadd li sawtu x-xitan, mela għandu bżonn jitwiled miġdid għax għadu mhux jitwiled miġdid. Għax fl-Iskrittura imma paster, għax fir-reliġjon ta' Ruma hemm qaddis u iktar ma kien isawtu x-xitan iktar għamlu qaddis iktar dan. Fl-Iskrittura min isawtu x-xitan għadu mhux talla. Sib li Kristjan wieħed fil-Bibja li xa darba sawtu ix-xitan. Anzi, mhux hekk biss. Sib li Kristjan wieħed fil-Bibja, apostlu, profeta, pastor, raj, Kristjan li xi darba missu b'subaħ iż-żgħir ix-xitan. Fir-reliġjon ta' Ruma, pagana idolatra, sewwa mimlija b'qaddisin li tex kemm sewwathom ix-xitan. Lovely. Mbagħad il-min ċixjaden bħalna jgħidulhom dawk tad-demonju. It makes a lot of sense, ux? Għal min huwa brain dead. Anyway, tibżax, halleluja. Ismawni. Mela, Romani kapitlu 8 vers 17. Jekk aħna uliet, il-mistoqsija inti uliet Alla? Int vera imwielet mill-ġdid għax jekk m'intix ix-xitan għadu jaħkmek. Int vera ta' Alla, int vera imwielda jew imwielet mill-ġdid. Int vera l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fik. Ismawna, għax jekk jagħmar fik l-Ispirtu tal-Alla, jekk inti imwielet minn Alla, ara xejn il-Bibja, aħna wkoll werrieta. Xi writna? Iwritna lil Alla. X'inhi? Mhux x'għandu Alla dan. Iwritna lil Alla. L-istorja li daru xi kultant nħobb ngħid hija di. Darba kien hemm tifel u l-mami tiegħu qalklu fil-miliet, qalklu Tommy, qalklu xi trid il-Father Christmas iġiblek fil-Christmas. U qalklu 3 biss affarijiet se tgħid. Allu 3 biss, allu jien għandi xi 20. Qalklu ara, mur idorqod. Issa da fil-ħodu kif tqum għall-breakfast, aħsibha sew għej li x'nu ma daw it-3.
U dak mar ħabber rasu. U ħabber rasu kif ħanaqsamhom kif tlida biż mamma mija imżomma raqat. U fil-ħodu għamda aċċetat, kontent, jaqbes. Għalklu, kemm inti kontent? Alla wieħed biex tarrid. Għalklu x'inhi? Għalklu minn dak kollha wieħed biex trid. Alla rrid il-Father Christmas. Ħanejlek aħwa Alla ma takx barka ta' lilek. Tak lilu innifsu. Halleluja. Gloria lil Mulej. Amen. Tak lilek lilu nnifsu. Il-Bibja tgħidlek aħna mhux werrita tal-barkiet tal-Alla ta'. Aħna werritna l-Alla nnifsu. Amen. La darba aħna nibqgħu. Aħna mbagħtu ma' Kristu biex miegħu nkunu glorifikati. Punt 6. Alla huwa missierna. Dan huma kollha x'jagħmilna tina daw id-drittijiet, awtorità u konfidenza. Għax Alla huwa missieri. Taf li huwa Alla missierek? Issa, missierek iħobbok jew le? Jiena missier u jiena l-uliedi inħobbhom ħafna. Aħseb wara kemm iħobb, jekk jiena kapaċi bniedem li jiena wkoll għadni il-Bibja f'Mattew kapitlu f'Luqa 11 u f'Mattew insejf li ma' kapitlu ma' simili Ġesu jgħidilhom intkom li intom missiriet ħżina li intom midimbin. Tafu ukoll tafu li lulidkom tagħtuhom mod tajba. Issa, aħna fil-Iskrittura mit-Testament ġdid, kulħadd jgħidha di, fit-Testament ġdid, taħt il-Patt ġdid, m'għadniex midimbin. M'għadniex midimbin. Badni għal-ġimgħa l-oħra u kien hemm xi wieħed minnkom olla jdejkom. Sewa, ismawni. Aħna għaddissin li għandna l-libertà li nidimbu. U xi kultant nużaw dik il-libertà li mhux suppost. Imma midimbin m'għadniex. Kristu taħt il-Patt il-qadim kien jgħidulhom midimbin u hekk kienu. Fa taħt il-Patt il-ġdid m'għadniex midimbin, issa sinna għaddisin b'natura ġdida fi Kristu. Amen. Ħaġa waħda malla. Werrita malla. Ġismi huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Alla jammar fija. Amen. Iżda int mela, titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa wara il-bib warajk. Mattew kapitlu 6 jgħid. U x'jgħidilna Ġesu? Min vers 7, sewwa. U itlob lil missierek li hu fil-moħbi. Itolbu l-missierkom, itlob il-missier. Isimgħu Ġesu ma qalx missieri, għalilhom missierkom. Ma qalx missieri għal missierkom. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Intom u titolbu taqgħodux tlabalbu bħal papagal, bħal pagani li jitolbu l-pappagalli u jqogħdu jagħmlu ħafna iżebġu. Ir-reliġjonijiet pagani kollha jżebġu tal-bliħ. Il-Hindus, il-Buddisti u l-Kattoliċi. Reliġjonijiet kollha, anke l-Islamiċi, kulħadd iżebbeġ. Ġinni tajtu? Ara tara xi Kristjani żewweġ fil-Bibja. Meta tkun reliġjon falsa mal-ewwel kif tara ħabel kollu żibeġ, daw m'għandhomx Alla. Mela inti xi ħadd il-ħaj toqgħod qalbu biż-żibeġ. Issa Marja l għamil qoddim, tejni korona ta' żibeġ ħaqgħod inkellmek u ma kull żibġa ngħidla xi ħaġa. U hekk tidher taċċajt banali mal-ħaj inżebġu. Il-Kristjaneżmu mhijiex bħala reliġjon l-ebda oħra fid-dinja. Dawk jadoraw Alla li ma jafux u laqqas jeżisti. Aħna nadoraw Alla li jammar fina. Inġorru fija kontinwament. Halleluja. Għaziz kattolċi, jien nħobbkom għal-kemm ma tagħmilx differenza s-salvazzjoni tagħkom. Alla jħobbok, imma jekk inti ma titwilix minn ġdid, tista' żebbex minn filosofija ħad intilef. Liema apostlu jżebbeġ. Ħażebuċ. Mela kull min jżebbeġ imur joqgħod ħażebuċ. U Alla jgħidulhom għaliex jitolbu l-pagani għax ma jafux lil Alla.
Jgħidulhom għaliex jitolbu bħal pappagall, jgħidulhom għaliex jirrepetu talb ta' treddin, għax il-Alla ma tafux. Għax meta taf il-xi ħadd personali, ma toqgħodx treddinlhom tkellmu normali. Alleluja. Għax missierkom jaf x'għandkom bżonn qabel ma titolbuh u għalhekk meta titolbu indirizzaw Abba, Papa, missier. Amen aħwa. Jien u Alla ħaġa waħda l-ewwel Korintin 6:17. Għaliex għandna dil-konfidenza u din il-qawwa fi Kristu Ġesu fuq ix-xitan. Inti xi darba rajtu li x-xitan imiss il-Kristu. Ejdu li ma skrittura xi darba x-xitan sawwat il-Ġesu Kristu. Ejdu li ma skrittura xi darba xitan mess xi Kristjana, apostlu u profeta. Fir-reliġjon ta' Ruma għandna turrun minnhom. Min iħobb il-verità, ħanejlek bimħabba, wake up. Min ma jridx jaf, iqpa sejjer kif int. Dak jixaqlek. Għax il-verità ma tħobbix. L-ewwel Korintin 6:17 tajt, min jingħaqad mal-mulej u ħaġa waħda fl-ispirtu miegħu. Whoever is joined unto the Lord is one spirit. One spirit, not two. Me and Christ. Għalekka, jien għanedkom dil-istorja. Għanħob nejda ħafna xalija kienet powerful revelazzjoni u ta' inkoraġġiment kbir. Meta darba sa jina rajt mijiet jinħelsu bix-xat, bisset nilkom mijiet. Xut minnkom tex kam għamiltu breakdancing għawnek għoddimi. Halleluja. Qabel jina fid-dinja konna me breakdancing bat meta sir Kristjanu sir pasta bdejn nara nies jagħmlu breakdancing. Halleluja. Halleluja. Imma niftakar darba kiena waħd oħt u bdiet tinħeles mid-demonju. U jiena bdejt insawwat li nifsi psikoloġikament minn ġewwa bdejt mhux ħaqni għax ix-xitan beda jfissil f'moħħi. Beda jgħidli inti ħadmu toħraġula, inti mela nżejt. U niftakar l-Ispirtu Santu dak il-ħin kelli kelma. Għalhekk għedtilkom li aħna parti mill-affarijiet għedtilkom hija li nelbu l-xitan bid-dem ta' Kristu. U l-Ispirtu Santu dak il-ħin qalli olli id-dem ta' Kristu. Magnify the blood. In brackets, don't magnify sin, magnify the blood. Unqom jien kuraġġ kont arkub tejja quddiem il-pulp tuq qed din tolba. U mun naqbdilha weċel din l-oħt. U nħarsilha f'għajnejha u nikmanda dak id-demonju biex jitlaq. U kemm damet? Bej 2 minuti, 5 minuti l-iktar. Imma kif ratni bdiet twerżaq. Kif bdiet twerżaq. Meta nħelset u ġiet sensija, ġiet fuq għakli pastor, isma' għakli sorry tata li werżaq, għakli mam, għakli għattila, isma' ma nafx jiena, ma nekx għagħed, tiskuża ruħek. Għakli ma ħanejlek għaliex werzat. Ma kienx kien l-ispirt vija. Għalhekk l-ispirti jwersu fil-Bibja tgħidek u hawnhekk minn darba rajni għamu wersu. Naħseb ikunu nisa l-ispirti. Qed jaqbel miegħi hawnhekk. Insomma, għaliex ħanejlek għaliex werzat. Għaliex dak il-ħin meta inti ġejt fuq u tlabt, mhux lilek rajt, wiċċ Kristu. Meta l-Iskrittura tgħidlek l-ewwel Korintin 6:17 li jiena u Kristu ħaġa waħda fl-ispirtu, dik mhix teorija sabiħa, dik hija letterali. Letterali. Issa qed ngħidilkom dil-kelma u jiena ma niftaħarx fija nnifsi, ma fi Kristu niftaħar. Hekk tgħid il-Bibja tiftaħar fi Kristu. Jekk rajt 500 persuna jinħelsu mix-xitan, laqqas wieħed ma qattir sir neċielu jazzarra jpoġġi subaj wieħed fuqi. Issa, qed ngħidha bi kburija? Le, qed ngħidha b'apprezzament, b'revelazzjoni li dak li hemm ġo fija mhux għax Gordon, għax hu! Għax il-qawwa tiegħu, l-awtorità tiegħu u Alla poġġa fija dan il-ħmar u lilek għalkemm għamilni bħalu fl-istess livell tiegħu għax issa werrit miegħu u werrit tiegħu li issa nista' nuża l-istess awtorità daqs li kieku dak il-ħin qed jopera Ġesu. Mhux Gordon. Li kieku jiena nkeċċil xi ħadd f'isem Gordon kieku naqla xi xeba nobis. Imma meta jiena qed nopera f'isem Ġesu Kristu ġifieri fi Kristu. Ġifieri daqs li kieku Kristu qed jopera minnek. Dak
tfisser ta' mhux xi talba sabiħa mbagħad fl-aħħar nispiċċaw in Jesus name amen. Meta ngħidu in Jesus name ġifi dak kollu qed nitlob ġej daqsi kieku qed jitolbu Kristu. Daqsi kieku qed jopera minnu Kristu. U m'hemm xejn li Kristu jitlob ma jseħħx. Amen. Halleluja. Amen. Jiena walla, int kulħadd jgħid jiena walla ħaġa waħda. L-ewwel Ġwanni 5 vers 18 u 19. Ix-xitan tilef il-qawwa kollha u l-claim u d-dritt kollu tiegħu fuq ħajtek. Ħana isimgħu nisew. Ma jfissirx li x-xitan m'għandux qawwa. Jew m'għandux seta. Għandu, imma mhux fuqek. Fuq id-dinja. Dawk li għadhom taħtu. Imma fuq il-Kristjan le. Għalhekk jiena ma nafx kif ċertu reliġjużi ma jaħbtux rashom u jibdew jaraw. Għax dan mhuwiex xi teoloġija tittamel xi 7 snin ċimiterju għaliha biex jitgħallem dan. You understand the Bible a lot even if you use a little bit of common blessed sense. Amen. Hallelujah. L-ewwel Ġwanni 5 vers 18 u 19. Aħna nafu li kull min hu wieled minn Alla ma jidnibx, ma jgħix fid-dnub u d-dnub ma jakmux. Imma li mnissel minn Alla Ġesu Kristu iħarsu mid-dnub li ħaresni Ġesu Kristu. U l-ħażin ma jmissux bidejh. Il-ħażin ma jmissekx bidejh. U laqqas b'saqajh. U laqqas b'ġembu. U laqqas biqrunu. Ma jistax imissek. Aħna nemmnu l-kelma ta' Kristu jew le. Ma jistax imissek. Amen. Aħna nafu li aħna ġejjin minn Alla. Lej min ġej minn ħaltarxin. U la migżira u laqqas minn liħa, jiena ġej minn Alla. Alla batek, amen, of course. Fejn toqgħod? Fi Kristu. Il-min batek? Alla. U ma tkunx qed tikdeb. Amen. Ġesu eret u rebaħ fuq id-demonju, fuq is-salib u l-qawmin tiegħu. L-ewwel Ġwanni 3 vers 8. L-ewwel Ġwanni 3:8. Kien għalhekk li der liben ta' Alla biex iħott u jġib fix-xejn dak kollu li għamel ix-xitan. Kolossin 3 vers 14-15, inħobb ħafna din l-iskrittura. Kolossin 3 vers 14-15. Ħassar Ġesu, ħassar il-kont ta' dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħa minn nofs u samru ma' salib. Ġesu nezza l-prinċipati, simona ħan intom ġili rajtu xi ħadd tarwin apparti li kien nifsek fil-mera. Ġili rajtu xi cartoons meta jnezzaw hemmhekk u jagħmlu hekk. Ix-xitan hekk l-istampatijaj ta' xitan. Ix-xampatijaj ta' xitan mhux wieħed jirrenja fuq xi tronta. Xitan ta' istampatijaj ta' demonju hekk. Arwin. U hija biblika. Nezzaw. Nezza l-prinċipati u s-setat u għamel wirja minnhom qudiem id-dinja u karkarhom warajh fit-trionf tiegħu b'Kristu. Taf x'għamel Ġesu int? Tiftakar fl-antik meta kienu jmorru pereżempju armata kbira u r-re kien ikun quddiem. Ir-re da mhux bħallu miġġurnata tal-Prim Ministru u l-President jibgħatek tiġġieled u għatik pappi l-ikla u l-bufew u l-kafe fil-uffiċċju u inti tmur titqatel. Qabel ir-re kien imur magħhom. Sewwa. Mela da ir-re imur quddiem jiġġiela ta' xkun un gwerrier, mhux xi kawer di fl-uffiċċju. Sewwa jkun gwerrier. Halleluja. U ovvjament jagħmlu ħarba. Imma mbagħad għax jagħmel hija din. Meta kien pereżempju jaqbdu r-re tal-Edewwa u l-armata tiegħu, kienu jaqbdu dak ir-re. Inezzaw Arwin. Arwin tal-letteralment. Bil-patata barra ġifieri. Jorbtuh u jkaxkruh mal-art kollha tagħhom.
Araw ir-re tagħkom. Għal fdajtu intom. U Ġesu hekk qed jgħid lid-dinja. Ir-re ta' din id-dinja huwa arwien. Araw nies tal-popli tad-dinja kollha id-dak li intom qed tafdaw fih huwa arwien. Jiena kaxkartu u karkartu warajja u llum huwa qiegħed masponut arwien quddiem dinja kollha għal min irid jara. Halleluja! Ħajdu halleluja! Glorja Ġesu, da kollu għamlu għalik! Biex jina u inti ma neġux maħkuma mill-biża, mill-mart, minn xi saħta, minn xi demonju. Ma biex nirrenjaw ma' Kristu fuq din l-art. Din l-awtorità li Ġesu tagħna. Intom ġejjin minn Alla wlied l-ewwel Ġwanni 4:4. U ġa qelibtuhom. Mhux qed niġġieldu biex nelbuhom ta' diġà qelbuhom. Qelibnihom l-ewwel Ġwanni 4:4. Għax dak li hemm jammar fikom huwa ħafna ikbar minn dak li hemm fid-dinja. Kulħadd jgħidha warajja. Dak li hemm jammar fija, Ġesu Kristu, huwa ħafna ikbar mid-demonji kollha flimkien li huma fid-dinja. Meta fejn timxi int, id-dlam jiteżżes. Fejn timxi int, id-demonji jiteżżu. Jitwarwru. Inti ma taħsibx mhux qed jaraw lilek tad-demonju. Għalhekk inti ix-xjaten ma jistgħux imissru l-Kristjani għax huma qed jaraw Kristu ieħor. Qed jaraw Kristu ieħor. Halleluja. U allura jien għal xi nidneb. Issa jekk nidneb nindem mal-ewwel. Mhux noqgħod nagħti parti lid-demonju għax nib indeb. Imma kemm ma mhux nistenna naqa'. Le, dak il-ħin. Imma l-mulej, ent mhux il-mulej, ma tiġaqlek ħafillek kollox. U peress li tiġara l-għada tiegħek, tiġa f'sa tagħmel u mid-dera mhux sorpriż. That should set you free right now. Alleluja. Għalli darba l-mulej għalli ibni jiena tiġarajtlek ħajtek kollha da u tiġarajtlek ħfirtlek. Mela, Alfie, what are you fretting about? Relax. Enjoy me. Alleluja! Gloria al-mulej. Għal ismaw naħwa. Aħna maħbuba mill-missier. Kunu mela jisbħu lill-Alla. Bħala uliħ maħbuba. Bħalma tgħid fl-iskrittura f'Efesin kapitlu 5 vers 1. Aħna maħbuba mill-missier. Kulħadd jgħid il-missier joħob lili. Ġwanni 14 vers 21. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak u li jħobbni u min iħobb lili jħobbu wkoll il-missier. Inti tħobbu l-Ġesu? Tħobbu l-Ġesu? Fi verità ma vera tħobbu l-Ġesu? Għax jekk inti tħobb il-Ġesu, Alla miġnun warajk. Għax ti tkun miġnun biex tagħti lil ħibnek imut għal xi ħadd ieħor. Miġnun b'imħabba, ta' ġifieri, miġnun b'imħabba għalik. Alleluja. Għaliex għandna dil-konfidenza aħna. Għas kont Luqa kapitlu 10 vers 20, Ġesu jgħid dak li mara. Da titkellem ma' disċipli, isimgħuni ħafna aħna meta tlajna fit-tradizzjonijiet konna malma li l-apostli biss li tkaċċu xjaten għandhom l-awtorità fuq id-demonju u forsi xi 4 jew 5 li għandhom iċ-ċertifikat jew il-liċenzja. Sewwa? Mbagħad tallimt ħafna stejjer wara li m'għandhom l-ebda liċenzja infatti. Għax il-liċenzja ma jtilekx la l-isqof, la l-pastor u laqqas l-apostlu. Il-liċenzja jtilek Kristu jekk inti tafu u jaf lilek. Anyway, apparti minn hekk, jalla dak kollu li għandhom il-liċenzja jużhom Alla. Għall-glorja tal-Alla. Imma apparti minn hekk, l-Iskrittura tgħid li Alla l-ewwel Ġesu bagħat l-ewwel 12 f'Luqa kapitlu 9. U wara x'qallhom Ġesu meta bagħat 12. Għallhom jiena ħanibgħatkom biex keċċu xjaten tajtkom qawwa u awtorità fuq l-ispirti kollha u biex tfejqu il-morda. Sewwa? Imma mbagħad bat il-70 jew 72 f'Luqa kapitlu 10 vers 1 u 2 u mbagħad minn vers 20 jgħid hekk isma'.
Madan kollu meta ġew lura daw kienu mbelħini, ċessati. 72. Għalhekk għal dawk li pereżempju għandna ċertu denominazzjonijiet Kristjani, mhux kollha, imma xi minnhom ma' Battisti. Mhux kollha, xi minnhom huma Luterani. Mhux kollha, xi minnhom huma anke Pentekostali. Fejn jgħidu li mhux kulħadd għandu l-awtorità li keċċixjaten, mhux vera, kull Kristjan imwieled fis-saltna għandu l-awtorità ta' Kristu mhux tal-paster, ta' Kristu keċċixjaten. Għaliex għax jgħidu dak kien żmien għall-apostli, jew jgħidu għall-apostli biss. Mhux vera! Giddib! Mhux vera! Mela Kristu skada. Ġesu taf x'jgħid. Meta l-ewwel qal il-12, u mbagħad qal 72, u f'Mark kapitlu 16 jgħidha lil kull min jemmen. Kulħadd jgħidha kull min jemmen. Halleluja! U għallhom hekk madan kollu mhux din ifirħu li l-Ispirtu joqogħdu għalikom, jiġifieri l-Ispirtu joqogħdu għalikom. Issa ħanejt spunt. U tarmu wiġġi li ħanejt issa. Ġakbu kapitlu 4 vers 7 tgħidek. Is-sottometti lilek innifsek il-Alla. Irreżisti x-xitan u x-xitan jaħrab. Iżek inti m'intix is-sottomess lejn Alla, x-xitan jabilek. X'ma jkollok l-ebda awtorità tiqaflu. Titkun sottomess lejn Alla. Vera, timxi ma' Kristu. Perfett fi Kristu iva, perfett fil-ġisem le. Imma tittikber, ma mhux id-das ġisguża xi għax għandi dajju fija, ma laħdem fuqha ta'. Jekk għandek dju fija? Mhux niġġustifikawha. Imma importanti jekk jiena rrid nopera bil-qawwa u bl-awtorità ta' Kristu, jiena nkun żgur li jiena qiegħed sew mal-mulej ukoll. U jien sottomess lejn il-mulej. U sottomess lejn il-prinċipji tal-Alla, mhux sottomess għal xi ħaġa biss li rrid jien u l-oħrajn le. Amen, jekk jiena rrid nimxi bl-awtorità ta' Kristu. Assoluta, għax inti għandek nies li bħala werrieta għandhom l-awtorità, imma mbagħad bħala esperjenza ma jarawix l-awtorità għax mhumiex qegħdin sew mal-mulej. Imma anyway, dik importanti u tinsewix. Mela, Satana mandu l-ebda dritt jakkużak iktar. Għalhekk għandek l-awtorità inti? Għaliex għax jiena inti x-xitan ma jistax jakkużak jekk inti m'għandux dnub fuq xi jakkużak. Jekk inti maħfur minn dnubita kollha. Inti taf li dnubitek maħfura kollha. Il-Bibja tgħidlek anke meta Ġesu reġa' ġej, Ġesu mhux reġa' ġej biex jaħfer id-dnubit tassa. Ġesu se ġej għal dak li huma diġà mifdija u diġà maħfura. Hekk tgħidlek fil-Lut kapitlu 9. Tgħidlek mhux ħajjiġi jitkellimna fuq id-dnub issa, għall-Knisja se ġej għall-Knisja għal dawk li diġà huma mifdija u maħfura minn dnubithom. Alleluja. Allura jkun għad jgħid jiena maħfur u jiena mifdi bid-dem ta' Kristu. Romani kapitlu 8 vers 1. Mela issa ma mebda kundanna għal dawk li jgħixu fil-għaqda ma' Kristu Ġesu. Romani 8 vers 33. Min se jakkużana? Min se jakkuża l-mażulin tal-Alla? Ġili jakkużak id-demonju? Tpaxxieħx, ta' teħx biden. Anzi, fuq tiegħek uża l-awtorità li Alla tak u irrilisja ix-xabla tal-Ispirtu minn fammok. Amen. U bda dikjara li inti maħfur, inti maħbub, inti mifdi, inti mulet miġrid, inti kreatura ġdida fi Kristu, inti mbierek, akbaru dak li hemm fik minn dak li hemm fid-dinja, bda dak li tiddikjara. Amen. Għax inti tkun qed tirrilisja x-xabla. Alleluja. Mela issa ma mebda kundanna għal dawk li huma jgħixu faqda ma' Kristu Ġesu u Romani 8:33. Min se jakkuża li mażulin tal-Alla? Ma jistax jakkużak lilek, ħadd hi. Jista' jakkużak jew ir-raġel jew il-mara jew l-kuxjenza tiegħek. Imma bija ħadd ma jista' jakkużak jekk inti ta' Kristu. Alla stessu dak li ġustifikakom. Għal dawk li għamiltu l-kors ta' Theology of Righteousness. Jekk inti righteous diġà, x'hemm fuq xi jakkużak. Jekk inti ġejt ma' ġustifikat tiġà dnubitek maħfura, fuq xi jakkużak id-demonju. Amen. Għalhekk jgħidilna min sa jikkondannakom? Ġesu Kristu li miet jew aħjar li qam u l-imwiet jinsab fuq il-lemin tal-missier u li jidħol għalina. Alleluja. Ġesu, xoq waħda mir-ruoli tiegħu huwa avukat. L-avukat x'jagħmel? Jiddefendik, jaqbes għalik, jitkellem għalik, jirrepreżentak. Ħanejlek aħwa, l-avukat tagħna qatt ma tilef każ.
Hallelujah. Thank you, Jesus. الشيطان يبزم الكريستيان كل مخه وهم. الشيطان يبزم الكريستيان إما من الكريستيان لياف جسو شامل عليه. عشان دي عندك خفنا كريستيان ما يعرفوش. نقص تعرفين. ويبزم الكريستيان ليمشي في الويرت الدريت والأوتوريتاتيو في كريستو. داك يبزم منهم. علاش تحسب متى الشياطين يخرجوا يورثوا ويكبوا؟ اش يبزا؟ مش ايش يبزاو؟ يبزاو من البريزنسا تاعنا ويبزاو فين هيمروا. قال داوك اللي انتم تحسبوا تاع انتم تاع بوليس حتمروا الانفيرنو هيكلكم شي اورجي اك ما مادونا وما سامانتا فوكس. خلينكم ما هو الشيطان يبزا يمول الانفيرن. احسب ورا انت دودو تالارت ما كسير تا كريستو يصير سلطان فوق الارض. كم منو بلاخ ورا دان المولاي عزل 72 اخرى وباتهم 2 يقبلوا في كل بلد وبوس فيكين سيموت. هذوك اللي خرجوا يفانجيليزاو اللي عنده يكون كلها كمنكم في تمروا جسوة تمر قبلك يبريبارا لك طريق. فيرس 9 كابيتلو 9 فيرس 1 يدي لهم سيح ل 12 مدوارو وتوم أو ستا بيش فوق الشياطين كلها كل هاتيتين عند أو ستا فوق الشياطين كلها ما باصر ده كبير هك فوق كولن. اسمع مش انت مش فوق الشياطين كبار تا عندك اوتر ده. جسو قال للبيترو للدشيبلي اش داك قال في بيترو للبيترو في كابيتلو 16 من فيرس 13 اللي قدام 18 20 حاجه ياي ده يريبيتي عن بعض في متى 18 فيرس 17 29 في جسو ياي ده كله اللي انتم تربطوا فوق دين الارض يجي مربوط يجي مربوط في السماء. لكن انتم كله تدخلوا هو في اتيدا لكل خط السماء تفسر اوتوريتا. اما جسو قال للابوستلي قال ينا تايتكم ستا باش ترفسوا فوق السكوربيوني وفوق السريب وفوق القوة كلها الديمونيو وبلا بدا موت ما الديمونيو ما يستا يمسك او يعمل لك خسارة. بلا بدا موت ما يستاش يمسك يعمل خسارة. والبيبيا فيرس 17 تايلا كابيتلو لوقا 10 72 رجعوا لورا فرحانة يدوا مولاي لالو بالو مولاي الشياطين كل يقعدوا علينا. انا مش عليك بس يقعدوا عنك علينا يقعدوا. سمعت دي الابوستلي والدشيبلي 72 جو لورا تشساتي مولاي داك لي الشياطين داك لي توروا ليه عنك منا توروا عنك منا بزاو مش تاب شيء الدنيا توبت الكنيسة. مش تاب شيء داك اللي يعبدوا الكريستو يعبدوا ليلك عشان انتي تنكتهم انتي تريتهم. البريزنسة تاعك ما بزون تفتح عليك على هيك تخبيش راسك ما عندهم لبدا ستا فوقك. هللويا. أراو جسويايت تايتكم الستا اللي ترفسوا فوق السريب والسكوربيوني وتلبوا كل قوة تلادو ووبدا خسارة ما يعملوا لكم. هللويا. هنسبتشاو وجسو تادي لسس أوتورة أو ستا للكريستياني كلها. فكركم في متى كابيتلو 16 جسويايت لي لا أس السسنتا الانفرن ما يفلخوا عليكم. ديك الأوتوريتا اللي عنا ينقوم بالوفقة. من يعمر فيك من يعيش جا فيك ابدأوا زاد دريت وأوتوريتا اللي يلا تاك. نفكركم شيء المولاي انتم جايين من الله وليدي وانتم للديمون يتلاقوا في الدنيا دجا قلبتوهم
Għax dak li hemm jammar fikom u aktar u ikbar minn dak li hemm fid-dinja. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 1 vers 14, ma da kollu li jinti ġaqtam ma'kom, il-Bibja tgħid dal-kliem, jisimgħuha. Tgħid Alla ta' l-anġli tiegħu li mhumiex ukoll spirti għaddejja mibgħuta biex jaqdu lil dawk li għandhom jiksbu s-salvazzjoni. Madankollu jiena u inti ġejna mogħtija anġli biex jipproteġuk, biex jgħinuk fil-miċċa tiegħek fil-mulej, imma speċjalment jgħinuk fil-ministeru li Alla sejjaħlek biex tagħmel. Jekk inti qed tara d-dar, toqgħod id-dar, toqgħod tara l-God TV jew l-Smash TV u tara ħabbejtek biss jew il-YouTube, l-anġli m'għandekx sambihom, tista' tara l-YouTube mingħajr l-anġli. Imma jekk inti tmur u qed tkun ta' vuċi għal Kristu fuq din id-dinja u tmur f'postijiet fejn hemm id-lamiet Alla jibartlek l-anġli miegħek biex xejn ma jmisseku u jipproteġulek ħajtek. Halleluja. Ejn tolbu. Għandaw kollha qed taraw dan il-programm, taraw dan il-messaġġ. Jalla dan il-kliem nifidlek qalbek. Għax din hija l-verità tal-kelma qandisa ta' Kristu. Jekk inti llum qiegħed taw tgħid li pastor jiena llum nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu. Nixtieq inkun żgur li jien imwieled mill-ġdid. Għax jekk m'intix imwieled mill-ġdid, inti għadek maħkum mid-demonju. Imma jekk illum titwieled mill-ġdid, illum id-demonju jitkisser kull sej, kull qawwa awtorità fuq ħajtek. Għax is-sint tassaltna u Kristu jiġi għammar fik. Għaw xaħat illum jixtieq jagħti ħajt il-Kristu għall-ewwel darba verament għal idejk. Għaw xaħat għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Jew xaħat hawnhekk jgħid li pastor illum nixtieq nagħmel ridedikazzjoni. Nixtieq niddedika mill-ġdid il-ħajti lil Ġesu. Għaw xaħat jixtieq jiddedika ħajtek lura lil Ġesu. Għol idejkom. Grazzi mulej. Dawk li għolejtu idejkom ħanejdilkom biex tiġu hawnhekk quddiem issa stess għat-talb. Inti li qed tara dal-programm, tara dal-messaġġ. Aħwa, din hija l-kelma tal-Alla. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, għid it-talba warajja. Dawk kollha li għolejtu idejkom u dawk kollha li intom qed taraw dal-messaġġ issa stess. U tixtieq li tkun żgur li jien salvat, ismek miktub fil-ktib tal-ħajja, dubitek maħfura, għandek il-wirt dak kollu li semmejna llum u millum il-qoddim int ta' Kristu. Għid it-talba warajja, missi qadis. Grazzi kulħadd jgħidha warajja dit-talba, missi qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi Abba. Grazzi tal-li ħabbejtni. Grazzi tal-li sejjaħtli. U grazzi tal-li għażiltni. Illum niġi għandek missier u nitolbok. Aħfilli d-nobieti kollha. Kisser kull ħakma diabolika minn fuq ħajti. Il-gideb tax-xidan esponiħu kistru mal qadis. Dak kollu li x-xidan tefa' f'moħħi ħsibijieti u f'ħajti saħtiet jew mamul, dnubiet u vizzijiet kissirhom issa bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Mulej jiena tiegħek. Kun millum il-qoddim is-sit tiegħi, is-salvatur tiegħi u l-mulej ta' ħajti. Ejja f'qalbi u poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Jiena nemmen b'qalbi kollha li int Ġesu li bentala l-ħaj u permess għal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Illum jien tiegħek, illum jien salvat. Ek intwetni u bil-qawwa tiegħek u bil-grazza tiegħek millum il-qudiem ngħix għalik mulej. Imlini bl-Ispiritu Santu u l-kuraġġ biex ngħix din il-ħajja għalik biss f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk int dik it-talba llum, int illum salvat, imwieled mill-ġdid, ix-xitan m'għandu l-ebda seta' fuq ħajtek. Ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej fit-talb u ejja xxierek. Ejja ġewwa River of Love. Kull nar ta' 4 u nar ta' fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-pija, God bless.